Ir-raġel ta' 67 sena residenti bir-Kirkara sofra ġrieħi gravi wara inċident bejn żewġ vannijiet ħabta li seħħet tard it-tlieta bil-lejl fl-10:09 ta' filgħaxija fi triq Dunkarn f'Bir-Kirkara. Fl-inċident kienu involuti van misjuq minn raġel ta' 67 sena residenti bir-Kirkara u van ieħor misjuq minn raġel ta' 33 sena residenti in-Naxxar. Fl-ewwel van kien hemm ukoll mara ta' 67 sena residenti San Ġwan bħala passiġġiera. Il-persuni involuti nataw lajnuna minn tim mediku u x-xufier ta' 67 sena ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza fejn hemmhekk ġie ċertifikat li weġġa' gravi. U f'inċident separat anzjan ta' 71 sena residenti Bormla sofra minn ġrieħ gravi wara li ttajjar minn karozza l-ħabta ta' 6:15 filgħodu. Il-każ seħħ il-ħamis filgħodu fi triq San Ġwan Tuxa f'Bormla. Mill-ewwel sħariġ irriżulta li l-anzjan intlaqat minn karozza Kia Picanto li kienet tinstaq minn mara ta' 43 sena li toqgħod San Pawl il-Baħar. U għanata lajnuna minn tim mediku tiegħed l-isptar b'ambulanza u ġiet ċertifikat li weġġa' gravi. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dawn l-inċidenti.